tal-tfal. Għad ħsibt jew staqsejt kif suppost ikun id-dixxiplu veri ta' Ġesu? Ġesu jurina li kulħadd jista' jkun dixxiplu tiegħu u għalhekk jimxi warajh. Ma hemm bżonn li wieħed ikollu xi talent spettakolari jew xi kwalifiki partikolari. Kull ma hemm bżonn huwa rrieda li nsibu ħin għalih u nsegwuh kull fejn imexxina. Irridu nkunu lesti li nagħmlu l-valuri tiegħu il-valuri tagħna. Il-Misrani huwa xi ħadd li għandu relazzjoni personali u mill-qrib ma' Ġesu. Flimkien ma' Pietru, Indri, Ġagbu u Ġwanni, Ġesu qed jistieden lilna wkoll biex nimxu warajh u nsiru sajjieda tal-bnedmin. Ġesu jistiedilna biex insegwuh, inkunu ħbieb tiegħu, nsiru nafu aktar, nieħdu pjaċir miegħu, nservu miegħu u ngħinuh fil-missjoni tiegħu. Xi privileġġ għandna li Ġesu qed jistiedilna naħdmu miegħu sabiex l-oħrajn isiru jafu aktar lill-Alla missierna. Dan huwa dak li kienet ifisser Ġesu meta qal lill-Apostli: "Ejja warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin." Il-prayer space li ser nagħmlu llum flimkien ma' dawk li jgħixu magħna jisimha sajjieda tal-bnedmin. U għalija għandna bżonn borża tal-plastik. Bispett lejn il-ħol inta madwarna, tajjeb li nerġgħu nagħmlu użu minn xi borża li diġà ntużat u li kieku kienet ser tintrema. Għandna bżonn karti b'forma ta' ħut li fuqhom hemm impenġi persuna u marker iswed. U ftit ħin biex tirrifletti dwar din l-istedina biex twassal lill-oħrajn aktar viċin ta' Alla. U waħseb kif tista' tagħmel dan fil-ħajja ta' kuljum waqt li timmaġina lilek innifsek tipprepara ruħek għal din il-missjoni. Uża l-marker l-iswed u fuq il-borża tal-plastik pendi x-xibka. Aħseb f'nies li inti tista' twassal viċin ta' Alla għal kull persuna li inti ħsib fiha. Poġġi karta forma ta' ħuta fil-borża tal-plastik. Għalaq dan il-mument ta' talb billi titlob il-Alla biex jgħinek tgħin li dawn in-nies isiru jafu aktar lill-Alla. Issa ninġabru flimkien fit-talb. Saħħabiek, sa kemm nerġgħu niltaqgħu.